L-arbitraġġ internazzjonali tal-Kamra Internazzjonali tal-Kummerċ iddeċieda li l-Gvern ta' Malta u l-kumpanija Steward Healthcare m'għandhom jikkumpensaw xejn lil xulxin dwar it-tmiem tal-konċessjoni tal-isptarijiet. It-Tribunal Internazzjonali laqa d-difiża prinċipali tal-Gvern ta' Malta u ċaħat it-talba kontrattwali tal-kumpanija Amerikana Steward Healthcare li kienet qed titlob kumpens ta' madwar 148 miljun euro. Stqarrija tal-Gvern ta' Malta kwotat is-sentenza tal-ICC li fiha ngħat li l-benefiċċji totali li rċieva l-Gvern kienu fl-istess ilma ta' dak li ħallas il-Gvern. Ingħad li waqt li l-Gvern irċieva ftit inqas minn 890 miljun euro f'servizzi, Steward Healthcare irċiviet ftit inqas minn 885 miljun fi ħlasijiet. Dan ifisser differenza ta' kważi 5 miljun euro li huma dovuti lil Steward Healthcare. F'dan l-isfond l-ICC konkluda li l-ebda danni m'għandhom jingħataw lill-ebda waħda mill-partijiet. Il-proċeduri ta' arbitraġġ internazzjonali kienu nfetħu minn Steward Healthcare wara li l-Gvern Malti kien temm il-konċessjoni ta' 3 sptarijiet. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li s-sentenza tal-arbitraġġ internazzjonali tikkonferma li l-Gvern Malti ddefenda l-interess nazzjonali, il-fondi pubbliċi u fuq kollox is-saħħa tal-poplu. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġa ta' Kastilja, Dr. Abela qal li s-sentenza tal-ICC ixxejjen għal kollox dik li sejjaħ bħala gidba li l-oppożizzjoni ilha snin tirrepeti biex tipprova tagħmel ħsara lir reputazzjoni ta' Malta. Smajna ħafna f'daw l-aħħar xhur illi Steward kienu ħarbu minn Malta b'400 miljun euro. U li l-Gvern ta' Malta kien tul medda ta' xhur ħallasom ta' servizzi li huma ma tawx lura. It-Tribunal ġab dik il-gidba, dik il-falsità kompletament fix-xejn. Sostna li mis-sentenza joħroġ ukoll li l-Gvern Malti u Steward Healthcare m'għandhom jikkumpensaw xejn lil xulxin dwar it-tmiem tal-konċessjoni tal-isptarijiet. Il-Prim Ministru qal li dan juri li l-Gvern Malti ħa valur ġust tal-ħlasijiet lil Steward Healthcare. Smajna ħafna fuq kif minħabba ftehim li ġie ffirmat wara l-konċessjoni oriġinali, il-Gvern ta' Malta ġie espost biex iħallas lura 100 miljun euro. Dik smajnija ħafna drabi. Difatti, Steward fitxew għalihom dal-100 miljun, mhux 100 miljun talbu, l-ċifra preċiża kienet ta' 148 miljun euro. Il-Tribunal ċaħat kompletament dik it-talba, laqa id-difiża tal-Gvern Malti u allura hemmhekk Steward maħna se nkunu qegħdin inħallsuhom xejn. Il-Prim Ministru Abela qal li l-Gvern se jkompli evalwa fid-dettall is-sentenza flimkien mal-avukat tal-Istat u l-konsulenti legali tiegħu u malli jingħata l-parir biex jippubblika s-sentenza huwa se jagħmel hekk minnu fih. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fisser id-deċiżjoni bħala ċertifikat favur il-governanza tajba. Fakkar kif nofs proċeduri quddiem arbitraġġ internazzjonali l-Oppożizzjoni fetħet kawża biex l-Avukat tal-Istat ifittex nies bħal Prim Ministru u Ministri tal-Kabinett. Il-Ministru Attard qal li fuq kollox is-sentenza ġib fix-xejn it-talbiet ta' Steward Healthcare u n-narrattiva tal-Oppożizzjoni li ddeskrivija bħala bla bażi u mhux fl-interess nazzjonali.